Iltqajna għal dan ir-rendikont dwar is-sitwazzjoni tal-COVID hawn Malta. Aħna bħalissa għaddejjin bl-istrateġija tat-tilqim fejn qegħdin niffukaw fuq diversi gruppi li qegħdin inlaqmu u għaddejjin tajjeb fejn sa issa laqamna numri ta' gruppi ta' nies li jinkludu l-ewwel grupp li kellna ta' dawk in-nies li jaħdmu fis-settings kliniċi ukoll dawk l-anzjani li jgħixu fid-djar tal-anzjani bħala residenti u anka dawk in-nies li jaħdmu magħhom ukoll dak il-grupp ta' nies il fuq minn 85 sena. Imxejna wkoll fit-tieni grupp li kellna li huma n-nies ta' bejn 80 u 84 sena u wkoll il-non-clinical frontliners bħal civil protection, pulizija, IFM, detention centers u gruppi oħrajn li kienu qegħdin bħala non-clinical frontliners fil-ġlieda dwar il-COVID. Ġifieri hemmhekk issa aħna dak il-grupp ta' nies li huma ta' età il fuq minn 80 sena dawn huwa grupp li huwa magħluq u jekk baqa' xi ħadd li huwa ta' età il fuq minn 80 sena u ma rċivix l-invitation ċemplunna ħalli aħna nkunu nistgħu wkoll nibatulkom l-invit. Imxejna iktar l-isfel ukoll li issa dawk il-nies li huma ta' età il fuq minn 60 sena ukoll bdejna nibatu għalikom bil-mod niftakru li dan huwa grupp li huwa kbir ħafna qegħdin nimxu wkoll bl-ages u allura jekk għadkom ma rċevejtux l-invit m'hemmx għalfejn toqgħodu ċemplu għax bil-mod aħna nkunu qegħdin nibatu għal kulħadd il fuq minn 60 sena. Għandna grupp ieħor kbir li għadu għaddej bit-tilqim li huma dawk in-nies li huma vulnerabbli, jiġifieri dawk li jkollhom mart kroniku li jpoġġihom iktar friskju li jkollhom komplikazzjonijiet u anke bħalma rajna diversi mwiet f'dawn il-grupp ta' nies u allura dan il-grupp għadu għaddej bit-tilqim. U meta aħna nkunu batna għal kulħadd minn dan il-grupp aħna nkun nistgħu ngħidulkom ħalli jekk ikun hemm xi ħadd li jkun għadu ma rċivix l-invit bħalma minna wkoll bl-etajiet intom tkun tistgħu tkellmuna wkoll. Għaddejn tajjeb ukoll bit-tilqim ta' dawk in-nies li jaħdmu fis-settur tal-edukazzjoni. Dan ukoll kien grupp kbir ħafna il fuq minn 15,000 persuna u għaddejn tajjeb ħafna hemmhekk ukoll bit-tilqim ħalli bekk aħna nkun nistgħu nipproteġu il dan il-grupp li jkun qed joffri s-servizzi tal-edukazzjoni lit-tfal tagħna.
Barra minn hekk ukoll kellna gruppi ta' essential workers li wkoll laqamnihom li inkludu dawk in-nies li jipprovdu l-utilities bħal servizzi ta' dawl, ilma, għandna wkoll ta' sewage, dawn huma kollha importanti ħafna biex aħna nkun nistgħu nipproteġu dawn is-servizzi li huma servizzi essenzjali. U hemmhekk wkoll għandna pereżempju għaddej il-grupp ta' nies li jaħdmu fit-trasport kif kemm dawk li jaħdmu fuq trasport tal-art, tal-ajru kif ukoll tal-baħar. Dawn huma gruppi li huma essenzjali. U allura aħna rajna li kemm minħabba li rnexxilna nġibu ammonti ta' vaccines mill-Joint Procurement tal-Unjoni Ewropea u li wkoll ir-rollout sejra tajba ħafna fejn issa għandna il fuq minn 40 ċentru miftuħ biex kun jista' jipprovdi dawn it-tilqim. Il-bieraħ ftaħna ċentru kbir fl-Emcast u llum ukoll ftaħna ċentru ieħor fl-Aurora f'Għawdex. Allura hekk b'dawn iċ-ċentri it-tilqim ikun għaddej tajjeb u nkunu nistgħu nilħqu dawk il-miri. Mhux biss ilħaqna dak il-miri ta' pjan li kellna oriġinali, missa diġà mxejna b'numru ta' ġimgħat il-qudiem. U bħalissa qegħdin nużaw 3 vaccines milli għandna li huma vaccines li huma awtorizzati mill-European Medicines Agency li huma dik il-vaccines tal-Pfizer, il-vaccine tal-Moderna u kif ukoll il-vaccine tal-AstraZeneca. Nfakkarkom li l-vaccine tal-AstraZeneca nużawha bħalissa qegħdin sa età ta' 70 sena li dan kien ħareġ kollu bħala strateġija fuq bażi xjentifika u li wkoll hija approvata mill-Advisory Committee on Immunization Policy. Allura, dan kollu aħna rnexxilna sa issa nagħtu 113,258 doses li hemmhekk aħna għadna l-iktar pajjiż fl-Ewropa li qegħdin nagħtu tilqim bħala dożi u hemmhekk jikkompara tajjeb biex aħna nkomplu niġġieldu kontra din il-ġlieda kontra il-COVID. U bħala tieni doża aħna qegħdin bħalissa għandna 37,182 persuni li dawn tlaqmu b'żewġ dożi. U il-bieraħ bħalma smajtu ġiet ukoll awtorizzata tilqima oħra tal-Janssen li din hija simili ħafna kif taħdem bħal ta' l-AstraZeneca li tuża vector ta' virus li ma jkun jista' jagħmel xejn lil bniedem bħala ħsara ma jkun jista' jwassal dak il-kod ġenetiku biex il-ċelluli tal-ġisem tagħna jibnu l-spike protein li huwa simili tal-virus tal-COVID, imma il-ġisem jaħseb li wasal il-COVID u allura jibni dak il-soldati bħala immunità fil-ġisem tagħna. Allura issa la darba mbagħad jaslunna wkoll konsenji tal-Janssen, allura aħna nkunu nistgħu nkomplu nsaħħu iktar it-tilqim tagħna. Kompli nappella lil kulħadd li importanti li kull min jirċievi l-invitation tagħna taċċettaw dal-invitation li għandna l-konkurrenza li hija tajba ħafna ħalli bekk aħna nkun nistgħu nlaqmukom. U dawk in-nies li għadhom qegħdin jistennew kif għednilkom ukoll ħajasal il-tern tagħkom li intom ukoll nibatu għalikom. Is-sitwazzjoni dwar il-COVID. Ħalma rajna aħna il-testijiet li qegħdin nagħmlu kemm dawk it-testijiet li huma bil-PCR kif ukoll ir-rapid tests huma importanti ħafna tnejn li huma biex aħna nkun nistgħu inkomplu insibu dak il-persuni li huma pożittivi u nieħdu l-azzjoni. U t-testijiet tagħna għajna saħħu kemm nistgħu, infatti l-bieraħ għamilna 3,779 swabs u minn dawn ħarġu 329 new cases. Dawn jinkludu kemm dawk li jkunu PCR testing kif ukoll rapid testing magħhom ukoll. It-total tal-każijiet huwa ta' 25,969. Kellna wkoll 259 persuni li fiequ u allura t-total ta' każijiet li fiequ huwa ta' 22,435. Il-total ta' persuni li mietu, sfortunatament, huwa ta' 346 u minnaw bħala tim kollu nwaslu l-kondoljanzi l-raba ta' dawn il-persuni. U allura t-total ta' każijiet attivi li għandna bħalissa huwa ta' 3,188 cases. Għandna diversi minn dawn il-każijiet attivi li qegħdin jiġu kurati fid-dar tagħhom, però għandna numru ta' nies li qegħdin l-isptarijiet tagħna kemm minħabba iżolazzjoni, imma wkoll għandna persuni li qegħdin jingħataw fil-kura l-isptar Mater Dei. Infatti bħalissa fl-ITU ta' Mater Dei għandna 29 cases, fl-Infectious Disease Unit għandna 10 każijiet, Mater Dei f'wards oħra għandna 100 persuna, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex hemm 17 persuna, 5 qegħdin fl-Intensive Therapy Unit, Boffa għandna 14 persuna, St. Thomas għandna 23,
Caring Grek għandna 6, il-Good Samaritan għandna 31 u Mount Carmel għandna 15 persuna. Bħalma qegħdin taraw l-ammont ta' persuni li huwa qegħdin l-isptar, speċjalment fl-ITU huwa numru sostanzjali u għalhekk li aħna kellna nħabbru dawk il-miżuri biex aħna kun nistgħu nikkontrollaw kemm tista' is-sitwazzjoni. U meta jkollok numru ta' każijiet kbir fil-komunità, dan ħajkun rifless dejjem fin-numru ta' nies li ħajkollok inti fl-isptar. Infatti, bħalma qegħdin taraw it-total ta' każijiet kumulattiv dejjem baqa' tiela u jekk inħarsu lejn il-wave li qegħdin fiha, kellna dak l-ikbar spike li kellna din il-ġimgħa li kien tal fuq minn 500 persuna, però daw l-aħħar ġranet inżilna propju lillum għandna 329, però nfakkarkom li n-numri jistgħu ivarjaw u aħna dejjem nieħdu dak li ngħidulu is-7-day moving average li bħalissa qiegħed ta' 300 cases li huwa numru għoli huwa għalhekk li hemm il-mużuri li huma stretti fil-post ħalli bekk inkun nistgħu innaqsu l-kuntatt tal-persuni ma' xulxin għax huwa l-uniku mod bħalissa li inti tkun tista' tikkontrolla s-sitwazzjoni sakemm inti għandek ir-rollout tal-vaccine li diġà qegħdin naraw li jkollu impatt ukoll fuq l-ammont ta' nies li jidħlu l-isptar u anke dawk in-nies li jkunu qegħdin imutu fejn qegħdin naraw li dawk li huma tal fuq minn 80 sena diġà qegħdin naraw impatt f'dik l-età. Sakemm aħna nkunu nilħqu il-tilqim ukoll fid-djar tal-anzjani wkoll kollu, hemmhekk ukoll qegħdin naraw xi ftit każijiet, imma anke jekk tara jkollok xi ftit każijiet li jistgħu jkunu jiġru wkoll f'persuni li wkoll ikollhom it-tilqim tara li dawk il-persuni jkollhom sintomi huma ħfief jew inkella bla sintomi ta' xejn. Li dan huwa dak li rridu nieħdu minn dan il-vaccine li qiegħed jipproteġi lin-nies milli jkollhom mart serju u komplikazzjonijiet. Kien ħarsu x'qed jiġri fil-komunità, qegħdin naraw fejn għandek il-clusters li għatanna każijiet li huma mill-household li għandek persuni li jittieħdu minn persuna l-oħra, tajjeb ngħidu li din data hija sa 7 ta' Marzu, għandek 155 persons li kienu relatati ma' social gatherings, workplaces għadu wkoll qiegħed jiġi jikkontribwixxi wkoll għal firxa ta' dan il-virus, għandek institutions, education, ġifieri kellna wkoll każijiet fejn għandek nies li jattendu skola bħala staff kif ukoll tfal u anke sports activities. U issa jżemm ma nimxu l-qudiem peress li għandna diversi kontrolli fuq dawn il-postijiet nibdew naraw l-impatt ukoll fuq dawn il-post. Bħalissa bħalmet n-numru ta' każijiet attivi huwa ta' 3,188 u ħarsu l-data li tal-11 March tal-active cases kellna 169 minn dawn il-każijiet li huma minn Għawdex. Kien ħarsu naqra x'qed jiġri lejn l-etajiet, naraw xi ħaġa tajba li jekk tħares lejn it-tarf ta' din il-graf fejn tara dawk in-nies li huma l-anzjani qegħdin naraw li hemmhekk in-numri qegħdin jonqsu, ġifieri l-każijiet ta' persuni fl-etajiet tal fuq minn 80 sena qegħdin jonqsu u l-maġġor parti tal-każijiet qegħdin naraw li n-numri baqgħu jippersistu f'dawk l-etajiet bejn 15-il sena u 49 sena, imma anke kellna naqas spillover ukoll f'dak l-etajiet bejn 50 u 74 sena. Imma hija ċar il-drop li kellna fil-każijiet tal fuq minn 80 sena. U anke jekk tqabbel mal-ġimgħa ta' qabel qegħdin naraw li hemm żieda, tafu li din il-ġimgħa kellna żieda iktar mill-ġimgħa l-oħra u l-iktar żieda kienet fl-etajiet ta' il fuq minn 20 sena imma sa 79 years. U allura l-average age ta' każijiet li kellna din il-ġimgħa kien ta' 39.8. Mortalità għada għaddejja u jekk inħarsu lejn dawn il-każijiet li mietu qegħdin naraw li l-maġġor parti tal-każijiet kienu ta' bejn l-età ta' 80 u 84 years, ġifieri jekk tħares lejn total tal-każijiet li kellna sa mill-bidu tal-pandemija u dejjem kellna iktar imwiet fl-irġiel, u jekk inħarsu x'qed jiġri bl-etajiet fuq iż-żmien ta' dawk in-nies li qegħdin imutu, qegħdin naraw hawnhekk ċar ħafna l-impatt li għandna fuq mill-vaccination. Ftakru li aħna dejna nlaqmu mill-anzjani u għandna l-maġġor parti tal-każijiet over 90% sew issa ta' dawk li huma l fuq minn 80 sena li tlaqmu u diġà qegħdin naraw l-impatt. Għax jekk naħarsu sew, hawnhekk qegħdin naraw li niżlin sew bl-età ta' dawk il-persuni bħala average age ta' meta jmutu.
U iżjed ma nibqgħu nifirxu it-tilqim lejn l-etajiet iżjed iżgħar, allura hemmhekk tibda tara impatt fuq dawn l-etajiet ukoll imbagħad. L-testjar huwa importanti ħafna, anka l-fatt li għandna tilqim fil-post irridu nibqgħu għaddejjin blit-testjar tagħna u aħna bqajna għaddejjin insaħħu l-testjar kemm permezz tal-PCR kif ukoll tar-rapid testing kemm li għandna f'Malta kif ukoll dak li għandna f'Għawdex. Il-mezzi ta' prevenzjoni jridu jibqgħu hemmhekk. Rajna kemm jagħmlu impatt meta aħna nagħmlu physical distancing, nafu kemm meta naraw li jkollna gruppi ta' nies jiltqgħu flimkien kemm ikun hemm firxa iktar u nafu wkoll evidenza turi ċar kemm l-użu tal-maskri ikun qiegħed jippreveni mhux biss il-COVID imma anke għandna dawn il-miżuri nipprevenu ħafna marti ieħor fosthom pereżempju l-influenza. U hand hygiene. Hand hygiene tallimna issa kemm huwa importanti li naħslu idejna ta' spiss u fejn ma nistgħux naħslu idejna nieħdu magħna dejjem is-sanitizer ħalli dejjem nkun nistgħu nipprevenu. Importanti wkoll inħarsu x'qed jiġri barra minn Malta u anka fil-ajruport tagħna għandna l-kontrolli fejn għandek numru ta' pajjiżi li huma listit bħala amber li dawn ukollhom bżonn iġibu PCR test magħhom minn barra u dawk li ma jiġux bil-PCR test aħna nkunu qegħdin nagħmluhom it-test aħna l-ajruport fejn għandna setup ta' ħabb hemmhekk. Fatti jekk inħarsu naqra x'ġara bħala testijiet bejn l-4 u l-10 ta' Marzu kellna 909 tests. Dawn huma inklużi speċjalment dawk vulnerabbli. Mistoqsija oħra tirrigwarda il-rapport li ġie ppubblikat jumejn ilu dwar Malta. Li Malta kienet qed iżżomm immigranti f'detenzjoni f'post wieħed għal ħin twil u biksur ta' liġi. Tikkonferma li dawn saru taħt ordnijiet tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika. Mistoqsija oħra, skrivani fl-iskejjel ħadu il-vaċċin filwaqt li hemm persuni b'diżabilità u vulnerabbli li għadhom jistennew. Meta tippjanaw li l-persuni kollha vulnerabbli jkunu koperti biż-żewġ dosi? Għandna informazzjoni wkoll li persuni b'kundizzjoni partikolari ġew mistiedna jieħdu l-vaċċin tal-AstraZeneca. Meta skont it-tobba tagħhom għandhom jingħataw Moderna jew Pfizer, x'tikkummenta dwar dan? U informati din hija l-aħħar mistoqsija, informati b'każi fejn persuni laqtu l-virus xahar wara li ħadu ż-żewġ dożi tal-vaċċin. X'persentaġġ hemm li dan jista' jiġri? Hemm xi perjodu ta' żmien wara kemm jibda jaħdem il-vaċċin? Grazzi ħafna. Grazzi Monique. Mela, bħalma wieġibtu ukoll l-Antonja tal-PBS, bażikament il-varjant li nafu sa issa fuqu huwa li dan ikun trasmess iktar minn dak il-COVID virus li konna nafu ta' qabel, up to 70%. Għada ħirġa r-riċerka ħalli naraw jekk dan il-varjant ikunx qiegħed ikun iktar aggressiv jew le. Però dan li nafu u dan li nimxu fuqu. Tajjeb ngħidu li aħna meta inti għandek persuna li huwa pożittiv, aħna ntuħ il-kura kollha li għandu bżonn. Jiġifieri nassessjaw ħanaraw jekk hu jista' jiġi kurat id-dar, imma jekk dan il-persuna jista' jiġi kurat fl-isptar, hemmhekk aħna għalhekk għandna sodotana u wkoll il-healthcare workers kollha biex kun jistgħu jittrattaw lil dawn il-persuni. Jekk inħarsu naqra lejn min huwa entitled għal vaccination tal-COVID, tajb ngħidu li inti għandek ta' kull persuni li huma ċittadini Maltin jew għandhom ċittadinanza Maltija u dawk li wkoll għandhom ir-residency permit. Tajjeb, ġifieri dawn kollha huma entitled għal vaccination tagħna. Semmejt fuq iċ-ċentri ta' l-immigrazzjoni, reception centers, aħna min-naħa tagħna li nidħlu f'dan il-kwistjoni hija li jekk ikun hemm persuni li huma jkunu qegħdin fl-immigration center, immigration reception center u dawn joħorġu pożittivi u dawn ma jkollhom bżonn kura fl-isptar tagħna, dawn toħroġilhom ordni ta' kwarantina bħalma toħroġ għal kulħadd biex huma jkunu jqogħdu fi kwarantina waqt li huma jkunu pożittivi. Barra minn hekk ukoll imma meta aħna jkollna immigranti li jiġu minn barra, ġifieri dawk li jiġu minn barra bħala bid-dajes, dawn aħna nħorġulhom ordni ta' kwarantina ħalli bekk aħna nkun nistgħu nilħqu nagħmluhom it-testijiet kollha meħtieġa. Din mhux qed nagħmluha issa ma konna nagħmluha anke qabel ma kien il-COVID, infatti konna noħorġulhom ordni ta' kwarantina sakemm aħna qabel konna nittestjaw mat-TB. Dan għadu għaddej fejn għadna nittestjaw mal-active TB ukoll, imma wkoll fl-istess waqt aħna nittestjawhom ukoll għall-COVID. Fuq il-vulnerabli bħal dan huwa grupp li huwa kbir ħafna u għaddejjin bit-tilqim tagħhom huwa għaddej sew it-tilqim ġifi għandna parti sostanzjali minn dan il-grupp tal-vulnerabli li diġà issa tlaqqa.
Fuq l-AstraZeneca, aħna bħalma taraw dejjem nimxu ma dak li l-evidenza tkun qiegħda turina u aħna dejjem nimxu ma fejnu l-aħjar li nagħtu lit-tilqim. Għal-bidu li kellna l-ewwel dożi tal-AstraZeneca, aħna bdejnihom l-intuhom sa 55 years. Xinrajna iktar riċerka għaddejja aħna żidna l-età ta' il-min għandna nagħtu u issa bħalissa fuq ukoll parir tal-Kumitat Xjentifiku qegħdin nagħtuha sa dawk in-nies ta' 70 sena. Jiġifieri hemmhekk inti għandek persuni li minn 70 sena l-isfel jistgħu jieħdu l-AstraZeneca. Semmejt inti wkoll li inti jista' jkollok persuni li joħorġu pożittivi wara anke li jkunu ħadu it-tieni doża tal-vaksin. Nafu li meta inti ħadd l-ewwel doża bnejt ċertu immunità, imbagħad meta inti ħadd it-tieni doża hemmhekk inti bnejt l-immunità massima ta' dan il-vaksin li jista' joffrulek u ġerment dan ikun imbena sal-10 ġurnata. Iva jista' jkun li wkoll wara l-10 ġurnata li persuna ikun it-tieni doża wkoll jista' wkoll li joħroġ pożittiv. Din rajnija mhux Malta biss imma wkoll barra minn Malta, però li rajna huwa li minn dawk kollha li ħarġu li huma pożittivi dawn il-persuni il-maġġor parti tas-sintomi tagħhom kienu jew bla sintomi jew inkella ma kellhom sintomi ta' xejn. U allura hemmhekk qegħdin naraw li inti għandek vera persentaġġ żgħir ħafna li nies li qegħdin ikunu imlaqmin imma joħorġux pożittivi li huwa persentaġġ kbir li nies li tlaqmu ma jkollhomx l-ebda sintomi ma jħorġux pożittivi, imma wkoll li jekk huma jħorġu pożittivi allura hemmhekk inti ma jkollokx sintomi li jkunu qawwija jew inkella komplikazzjonijiet. Claudio, Kalejra Orizzont. Grazzi, Prof. Sgawċi, mistoqsija waħda ma jimpurtax. Bil-miżuri li ħabbartu din il-ġimgħa u dawk li ħabbartu l-ġimgħa li għaddiet, meta qegħdin tistennew li jibdew jonqsu l-każi, taħsbu li nistgħu niġu għas-sitwazzjoni kif konna qabel? Grazzi. Nixtieq nista' nwieġbek, Claudio. Bażikament jiddependi minn ħafna affarijiet. Jiddependi l-ewwel net kemm il-persuni ħajkun qegħdin isegwu dawn il-miżuri. Niftakru fir-responsabilità ta' kulħadd. Aħna wkoll bħalma rajtu l-inforzi tal-enforcement issaħħu ħafna. Għandna diversi entitajiet li naqadna kollha flimkien, ġifieri għandna minna tas-Saħħa għandna l-Environmental Health Officers li qegħdin iffukati fuq dan is-suġġett, għandna minnaħa tal-Pulizija, għandna minnaħa tal-Malta Tourism Authority, minnaħa tal-Leza, għandna minnaħa tat-Transport Malta, għandna l-AFM, ġifdawn kollha entitajiet li qegħdin jgħinu biex ikun jistgħu jagħmlu iktar enforcement. Dawn qegħdin hemmhekk għal dawk in-nies li xorta ma jkunux qegħdin jisegwu l-miżuri. Aħna jalla ma jkunx hemm bżonn li jkun hemm iktar miżuri u anka ma jkunx hemm iktar bżonn enforcement għaliex nemmnu li bir-responsabilità tal-persuni nafu li dan huwa virus li jinfirex fast ħafna issa bil-varjant huwa virus li jinfirex meta inti jkollok kuntatti ma' persuni. Allura importanti li aħna nkunu responsabbli. U allura ma tistax tgħid meta eżatt ħajkunu qegħdin jaħdmu dawn il-miżuri, però nemmnu li jekk ikollna n-nies li jkunu responsabbli hemmhekk inti tkun tista' tibda tara impatt. Claire Farrugia mit-Times. Good afternoon, Prof. Gauci. So first of all, obviously a lot of people are concerned by the death of a 38-year-old and a 47-year-old. Can you give us more details on this? You said that some people choose to stay home. The 47-year-old was in fact at home. Why is this and what is happening there? Is it the case that there isn't enough space at the hospital, as some health care workers have suggested? You were also asked about Johnson & Johnson, but you didn't really give us an idea when we might be able to see shipments coming to Malta. There have been reports that there might be some delays. And could you give us the current staff-to-patient ratio, which in other words is the number of staff available to patients? And are there enough healthcare workers in our hospitals right now to deal with the current influx of patients? Thank you very much. Mela, tejbni klarifikaw naqra li mhux in-nies jażlu fejn joqogħdu, mela jekk inti għandek persuna li hu pożittiv, dan aħna isir mill-ewwel mit-tim minn Matedej li jikkomunika mal-pazjent li huwa pożittiv. Hemmhekk issirlu evalwazzjoni tal-kundizzjoni medika tiegħu u jekk aħna nħossu li dan il-persuna jista' jibqa' jiġi kurat id-dar, jibqa' jiġi kurat id-dar. Jekk dal-persuna ikun
naraw li aħjar jiġi kurat l-isptar, hemmhekk il-persuna jingħata l-parir biex kun jista' jiġi l-isptar u aħna nkun nistgħu nagħmlu is-safe transportation tiegħu. Mingħajr ma nidħol f'dawn id-dettalji ta' dawn iż-żewġ persuni għaliex dan huwa kollox konfidenzjali, bħalma spjegajt iva jista' jkollok persuni ta' età u li huma iżgħar, jista' jkollok persuni li jkollhom kundizzjonijiet mediċi li iva jpoġġuhom f'riskju li huma jkollhom iktar komplikazzjonijiet jekk jaqbadhom il-COVID. U allura importanti li aħna nibqgħu nieħdu ħsieb saħħitna mhux biss minħabba l-COVID imma anke ċertu kundizzjonijiet mediċi oħra għaliex dawn huma importanti ħafna. Fuq tal-Johnson & Johnson aħna la darba inti l-authorization mill-European Medicines Agency mbagħad hemmhekk jibdew il-komuniki wkoll mal-manifatturi, ġifier mal-kumpanija biex huma jkun jistgħu jgħidulna meta huma jkunu ħajjibatulna il-vaccinations u mbagħad aħna nkun nistgħu ndaħluhom fil-programm tagħna tat-tilqim. Fuq is-sitwazzjoni f'Mater Dei bħalma dejjem rajtu aħna naħdmu biex ikun hemm dak il-servizz għal persuni li għandhom bżonn. U bħalma rajtu wkoll aħna ħdimna li preparajna swali, preparajna l-ITUs biex ikunu mhux biss ikun hemm l-equipment, imma ikun hemm ukoll l-istaff li jkunu qegħdin jieħdu ħsieb għax dan huwa essenzjali ħafna. Kien Kutajjar Net News. Sellimlek Prof. Skawċi, ma nafx biex inkompli ma' Claire, mal-kollega, jekk għandek xi tip ta' ratio ta' kemm hemm staff per patient, għaliex naħseb tkun statistika interessanti. Għal-mistoqsijiet tiegħi kemm hu l-R-factor bħalissa jekk jogħġbok, kif tikkumpara Malta mal-bqija tad-dinja f'dak li għandu x'jaqsam każ għal każ fir-rolling 7 days. Issa l-pressjoni fuq l-ITU nafu li qed hemmhekk għaliex qed jiżdied l-ITU, però fl-aħħar ħareġ tender li hemm bżonn biex il-privat jipprovdi żewġ swali għall-operazzjonijiet. Għalfej jew hemm pressjoni fuq it-teatri tal-operazzjonijiet u minn fejn qed tiġi din. Rigward il-negative testing, smajna fl-aħħar jiem li negative testing kif persuna kollha l-COVID ma jsirx biex inkunu nafu jekk il-persuna għadix bil-COVID jew le. Kif qed insiru nafu l-persuni fiqux jew le dan mhux isir. U finalment minn mindu ttieħdu aktar miżuri jidher li dawn miżuri mhux jinżammu ħafna mis-supermarkets għaliex qed jidħlu n-nies kif iridu mhux kif niftakruhom fil-passat fejn dak li jkun ikollu restrizzjoni ta' kemm idaħħal nies. U jekk in-nies li jaħdmu fis-supermarkets hux se jingħataw il-vaċċin qabel ħadd ieħor minħabba li issa b'kull imkien magħluq supermarkets jaf ikollhom iktar nies fihom. Grazzi. Fuq il-ratio ta' staff to patient f'Mater Dei dik nkun nistgħu ngħaddulkom iktar informazzjoni min-naħa tal-Isptar Mater Dei. Bħalissa qegħdin naraw li l-R-factor qiegħed ieħor 1.5. Jekk inħarsu naqra lejn ukoll l-operazzjonijiet aħna li għamilna hija li dejjem naraw li x'hemm bżonn għal kura tal-pazjenti f'dan iż-żmien li waqtu li qegħdin fih. U fejn kien hemm bżonn bħalma għamilna jekk ikun hemm xi ċertu operazzjonijiet li jistgħu jistennew hemmhekk ukoll aħna nkunu qegħdin waqfu dawk l-operazzjonijiet ħalli aħna nkun nistgħu jkollna iktar informazzjoni, iktar staff available ukoll biex ikuraw il-pazjenti imma wkoll naraw fejn dawn is-servizzi wkoll joħorġu wkoll fejn il-privat ikun jista' jgħin ukoll. B'hekk nkun nistgħu nagħtu wkoll kura holistika lil pazjenti. Semmejt ukoll fuq dak li ngħidula aħna id-discharge policy. Meta inti għandek persuna li joħroġ pożittiv, dan il-persuna li huwa pożittiv aħna nkunu qegħdin naraw is-sintomi tiegħu jekk m'għandux bżonn jidħol l-isptar dan ma jidħolx l-isptar, imma wara meta għandek persuna li qiegħed jiġi kurat fid-dar tiegħu, ġifi dak li għandu mild jew inkella moderate symptoms, nafu li wara xahar tiem ma jkunx qiegħed jibqa' joħroġ iktar virus li jkun jista' jimmultiplika, jiġifieri jkun virus li jkun jista' jinfetta lil ħadd ieħor. Din hija fuq evidenza li ħarġet ċara mill-ECDC li ħarġuha propju f'Ottubru, maħna ġejna bqajna nsegwuhom u konfermajnija riċentament ukoll, u għalhekk li aħna għadna li m'hemmx għalfejn la darba inti għandek mild jew inkella moderate symptoms li wara 14 il-ġurnata inti tista' toħroġ mill-iżolazzjoni u m'hemmx għalfejn tagħmel dan it-test. Aħna li nagħmlu hija li dawk il-persuni hemmhekk wara li għaddew 14 il-ġurnata la darba huma ma jkunux daħlu l-isptar għal xi raġuni allura dawk ikunu termed recovered.
Fuq supermarkets, Iva, kellna wkoll informazzjoni li Iva anka fis-supermarkets qed ikun hemm nies li jkunu qegħdin imorru fis-supermarkets huwa importanti wkoll li hemmhekk ukoll hemm l-standards ta' kif għandu isir ix-xiri fis-supermarkets, precautions rridu jittieħdu li hemm ukoll hemmhekk irridu il-persuni ma jkunux iktar minn ċertu ammont skont l-erja li għandu s-supermarket. Però nfakkar ukoll li f'dan il-mument kif qegħdin nistgħu nitalmu ħafna minn dak li konna qegħdin għaddejjin fil-bidu ta' din il-pandemija fejn konna qegħdin naraw li kellna ħafna nies li anke kienu jagħmlu l-online shopping u m'għandhomx għalfejn imorru mis-supermarket. Ġvien ninkorreġixxi l kulħadd li jekk inti għandek il-faċilità li tagħmel online shopping għandna diversi supermarkets li joffru dan is-servizz anke żiedu permezz tal-pandemija, allura importanti hemmhekk qed tnaqqas inti ħafna r-riskju li tista' tiltaqa' ma' ħaddieħor hemmhekk ma' persuni oħrajn u allura bekk tista' tgħin ukoll. Carla Tsopordi, Malta Today. Nsellimlek, Professor Gawci, għandi 3 mistoqsijiet. L-ewwel waħda, kjarifika żgħira persuni li qegħdin jinżammu f'closed u open centers u appjanat li jingħataw il-vaċċin u jekk iva f'liema stadju tal-rollout. Il-mistoqsija, naf li diġà kjarifikajt rigward ir-rollout tal-AstraZeneca li ħajkun qed ikompli minkejja l-concerns li qamu. In-nies li rċevew id-doża tagħhom il-batch imsemmi, qegħdin issegwuhom, għamiltu kuntatt magħhom biex taraw forsi xi problemi li nqalawlhom. U l-aħħar mistoqsija tiegħi is-sena l-oħra f'każijiet u mwiet inqas imsejjaħ l-emerġenza pubblika. Biex inti issejjaħ emerġenza pubblika, kemm iridu jmutu nies u kemm iridu jżidu każijiet? Grazzi. Semmejt il-closed centers u l-open centers. Aħna li għamilna f'dawn iċ-ċentri laqamna lil dawk il-ħaddiema li jaħdmu f'dawn iċ-ċentri biex hekk huma jkunu jistgħu nipproteġuhom u anke naqsu l-firxa li jkun jista' jiġri f'dawn il-komunitajiet. Imbagħad għandek ir-residenti li mbagħad ukoll ikunu qegħdin tlaqmu wkoll skont l-età li huma għandhom skont il-vaccination program. Bħalma spjegajt dawk il-persuni li tlaqmu bl-AstraZeneca b'dawk iż-żewġ batches li kienu qegħdin indikati, aħna evalwajna dawn il-persuni jekk huma ddaħlux l-isptar jew le. U allura hemmhekk rajna li ma kienx hemm l-ebda konsekwenzi li huma relatati ma' thrombotic events bħalma kienu qegħdin jissemmew barra minħabba dawn in-nies li huma kienu ħadu din il-batch. U fuq il-parir ukoll tal-Malta Medicines Authority li aħna komplejna li nlaqmu bil-batches l-oħrajn li għandna bl-AstraZeneca għaliex huwa importanti li aħna nibqgħu nsegwu dawn il-pariri u anke nibqgħu nsegwu wkoll xi jkun għaddej mill-European Medicines Agency fuq dawn il-pariri wkoll. Fuq emerġenza ta' saħħa pubblika naħseb ilna nistaqsuha din il-mistoqsija. Tiftakru li fil-bidu kien għadu l-bidu tal-pandemija fejn aħna rajna x'għandna bżonn nagħmlu b'dak kollu li għandna biex aħna nieħdu l-azzjoni meħtieġa. Però l-emerġenza tas-saħħa pubblika tista' tik iktar awtorità legali. Però bħalma rajtu il-liġijiet kollha li ħriġna li kważi f'din id-darba tissa ħriġna kważi dak il-liġijiet kollha li konna ħriġna f'Marzu. U ma kellna bżonn l-ebda emerġenza ta' saħħa pubblika biex aħna jkollna dik il-legal authority kemm min-naħa tiegħi dirett bħala Supretendent tas saħħa pubblika kif ukoll mill-Ministru responsabbli għas-saħħa għabbażi tal-parir hemmhekk il-liġijiet xorta ħarġu u xorta jkollhom l-impatt tagħhom. Ġejka Kwilina Lavin Malta. Good afternoon, Prof. Gawci. We have received a number of reports that the 145 helpline is not working at all. As a newsroom, we've tried to also dial the number, but it's not working. Is there something being done to amend the situation? And the second question is, can you state how many people are working in contact tracing and how many more are expected to join since Minister Fern said that he's going to beef up the contact tracing team? Thank you. Okay. Iva, fuq 145. Palma tistaw tistennew dinja til-qima li hija til-qima ġdida, u allura kellna ammont sostanzjali ta' nies li kienu qed iċemplu għal diversi raġunijiet. Kien hemm min qed jistaqsi mistoqsijiet tekniċi dwar din il-vaccine, kellna ħafna nies li kienu qegħdin iċemplu kull meta niftħu grupp in-nies iċemplu x'ikun għadhom ma rċivewx l-invit tagħhom. U għalhekk dejjem qegħdin ngħidu aħna biex
jekk inti qiegħed dak il-grupp ta' taħt 80 sena, m'għandekx għalfejn iċċempel għaliex għadna qegħdin nibatu dawn l-invitations. Dan huwa importanti ħafna. Kenna wkoll nies li qegħdin iċemplu biex jistaqsu wkoll jekk humiex vulnerabbli. Dawn ukoll aħna qegħdin nibatu għal dawk in-nies li huma vulnerabbli, aħna u kif aħna nagħlqu dal-grupp nkun nistgħu nibatu għalikom. Dal-gruppi m'hemmx għalfejn iċċemplu bħalissa. Però nifhmu li dan l-ammonti ta' nies li kienu qegħdin iċċemplu wkoll kien ammont kbir ħafna u aħna qegħdin fil-fażi li saħħaħna dan il-helpline tal-145 biex bekk aħna nkun nistgħu nilħqu għal iktar din id-domanda li għandna mill-pubbliku. Fuq contact tracing ukoll. Mela, ħafna nies jafu contact tracing, aħna public health huwa tim kbir li inti għandek it-tim li kollu għandek il-persuni li jaħdmu fil-helpline tal-public health li huwa l-111 li huwa tim kbir li wkoll hemmhekk is-saħħa, għandna tim li huwa wkoll ta' swabbing li hemmhekk ukoll għandna swabbing team li qegħdin jieħdu l-swabs fid-diversi ċentri li għandna. U mbagħad għandna l-case management li wkoll dawn jkunu qegħdin ikellmu lil persuni li jkunu ġew pożittivi biex huma jinvestigaw minn fejn setgħu ħadu din il-marda u anka wkoll il-contact tracing. Ġifieri hemmhekk aħna saħħaħna sa ġurnata tal-lum, ġifieri llum hawnhekk ġewna iktar nies biex aħna nkun nistgħu insaħħu l dan it-tim ħalli bekk nkun nistgħu nilħu mad-domanda ta' dan l-ammonti ta' persuni li qegħdin ikunu pożittivi wkoll. Janik Paċ minn Malta Independent. Sellimlek Konsgawċi, għandu tal-istofijiet meħtidi. Waħda mill-li l-nokis publikajt, il-billi li publikati, li t-edenta fi sportivi minn restrizzjonijiet ta' kalitet eccezjonali bħal-huma internazzjonali. Din ħatinata li tim nazzjonali Malti għal-futbol li miskontra Russija u set tiġi applikata għall-aspetti oħra li kompetu barra Malta u għabbażi ta' kriterji. Xtaqt nistaqsi wkoll dwar training. Huwa permessi li gruppi preżenti ta' erba' jagħmlu training flimkien. U l-aħħar mistoqsija għallonna li hemm kwittet għallu għalta jintab misuħin. Tista' tikkonferma li dawn jistgħu jopperaw u kif ma jistgħux ma jistax jittimur. Mela, skużani ma tantx kienet ċara trasmissjoni, però milli nista' fimtek Janek, bażikament saqsej dwar il-leġiżlazzjoni dwar l-organized sports. Bażikament din il-leġiżlazzjoni tgħid li organized sports m'għandux isir. Però hemm ukoll artiklu fil-liġi li jgħid minnaħa ta' public health kun tista' inti wara li jkun hemm konsiderazzjoni każ b'każ teżenta t-tim nazzjonali ta' kwalinkwa sport jekk dan ikun neċessarju jew ikollha jkun ta' priorità jew inkella jkun hemm international games. Dan ikun biss jgħod għal teams nazzjonali. Ġifieri dak li qed tissemmi inti għal din il-logħba li għandha tiġri iktar tard dan ix-xahar fejn ħajjilagħbu mar-Russja, hemmhekk bħalissa aħna qegħdin niddiskutu wkoll mal-awtoritajiet tal-futbol biex naraw x'ħatkun is-sitwazzjoni. Però dejjem anke jekk jingħata l-permess dejjem ikunu jridu jimxu mal-protokolli meħtieġa. Bħal-medna organized sport ma jistax isir ġvaqas training, ma jistax isir ħlief jekk inti għandek persuna li hu on his own initiative ikun qiegħed jittrainja hu stess. Semmejt ukoll tal-betting, bażikament il-casinos u l-bingo halls dawk huma magħluqin, però il-gaming parlors ikun jistgħu biss persuna jidħol biex jagħmel ikun jista' jilab lob li huwa relatat ma' sport, però ikun jista' jiġbor il-biljett u joħroġ il-barra. Ġifieri qed jaħdem fuq l-istess kunċett jisow tal-lotto boot. Ma jistax ikun hemm persuni li jibqgħu f'dawn il-gaming parlors. Ftakru li dawn il-miżuri kollha li għamilna għandhom għan prinċipali wieħed li inti tevita li jkollok persuni fejn jistgħu jiltaqgħu ma' xulxin. Kelly Peblo, One News. Salem li Professor Gawċi, f'din is-sena li l-umana il-virus rajtu xi tibdiliet fit-tendenzi kif il-virus jwieġeb għal ċertu kura li tkun qed tingħata lil persuni pożittivi. U jekk innotajtu dawn il-bidliet kemm kienet importanti u kemm kienet forsi diffiċli li wieħed jadatta għal tip ta' kura li issa qed tiwieġeb għalija l-virus, speċjalment fid-dawl li issa għandna wkoll il-varjant fostna. Grazzi.
Tajb ngħidu li meta bdejna fil-bidu ta' din il-pandemija din kien virus li huwa ġdid u mill-bidu nebdew diversi clinical trials anka fuq ċertu mediċinali li jkun qegħdin jingħataw lill-pazjenti. U allura along the way il-kliniċi tagħna talmu ħafna wkoll u anke bdiet toħroġ riċerka ta' li huma dawk il-prodotti mediċinali li jkunu qegħdin jagħmlu impatt lill-pazjenti. Anka tallimna ħafna ta' kif huma jkunu jistgħu jibbenefikaw aħjar pazjenti, speċjalment dawk il-pazjenti li jkunu qegħdin jingħataw intensive care therapy. Ġifier dan kif tallimna kif dan il-virus ikun jista' jaffettwa dejjem aħna adattajnieh għal benefiċċju tal-pazjent biex nagħtuh l-aħjar kura li jkollu. Dawk kienu l-mistoqsijiet min-naħa tal-ġurnalisti, nixtieq nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom ukoll. Forsi ħdimna tajjeb ħafna permezz ta' Zoom li dan huwa naraw kif aħna propri qegħdin naddattaw għas-sitwazzjoni li għandna, nibqgħu għaddejjin bix-xogħol tagħna u minn hawn nħeġġeġ ukoll li kemm huwa importanti anke fuq il-postijiet tax-xogħol fejn nistgħu naddattaw dawn il-mezzi li aħna nkun nistgħu nikkomunikaw ma' xulxin imma ma nkunux qegħdin qrib ta' xulxin fiżikament, hemmhekk nkunu qegħdin nikkontribwixxu wkoll għal nuqqas ta' inti li tkompli tikkontrolla l-firxa ta' dan il-virus u allura hekk inkontribwixxu għal din is-sitwazzjoni li qegħdin fiha biex waqt li għaddejjin bit-tilqim aħna nkomplu għaddejjin bil-miżuri ta' kontingenza u miżuri biex nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Nixtieq nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom u keep safe.